L-iżvilupp lokali, tnaqqis tal-faqar, l-inklużjoni soċjali u l-impjiegi għaż-żgħażagħ huma l-qofol u l-prijoritajiet tal-programm Norway Grants, fondi li jgħinu setturi ekonomiċi u soċjali f'pajjiżna wkoll. F'konferenza li ġabet fit-tmiem għall-programm tal-EEA u Norway Grants Financial Mechanism li kien maħsub sas-sena 2014 kienu preżenti wkoll dawk li benefikaw. Fosthom rappreżentanti tal-Fondazzjoni Jean Antid li taħdem ma' persuni vulnerabbli u tgħinhom jerġgħu jidħlu fir-rutina tal-ħajja. Bħala social workers, bħala family, għanna il-literacy support, għanna psychiatric nurse u għanna anka ta' domestic violence, flimkien kollha flimkien, l-antan huwa li nissapportjaw il-dawn il-familji. Issa ġewwa Birżabuġa ftaħna dan il-Family Resource Center illi l-iskop tiegħu huwa li familji jew individwi vulnerabbli jew m'hemmx għalfejn semmu vulnerabilità, x'jista' jkun ġast inqalatlek problema issa l-pija kont għaddej sew. U għandek bżonn daqsxejn informazzjoni, daqsxejn gwida għalfejn tixtieq issib lajnuna. Segretarju parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Aron Farrugia irrimarka l-programm li ġew fit-tmiemhom kienu storja ta' suċċess fejn Malta benefikat minn programm ta' 5 miljun euro. Dan il-programmi ġew konklużi fi żmien stipulat u din id-darba Norveġja żiedet il-baġit ta' dan il-programm bi 3 miljun euro, prova ċara tal-fiduċja li dawn għandhom fl-awtoritajiet Maltin. Minn dawn il-fondi ma gawdewx biss taqdiet li jagħtu għajnuna fil-komunità, iżda anke oħrajn li hawn fid-Direttorat ta' Trasport u l-Portijiet. Il-Kaptan fiħdan Transport Malta Richard Gabriele jispjega kif irnexxilhom jamministraw b'suċċess il-fondi dovuti lilhom. Il-total kien ta' kważi 500,000, kważi nofs miljun fejn qsamnihom fi training, studji, xtrajna xi equipment ukoll li u għalaqna bleżat f'April għax ġie xi equipment, l-aħħar equipment li ġie wkoll biex aħna nkunu nistgħu għandna equipment biex nużaw għat-training għax l-iskop tagħna huwa issa li nkomplu nagħmlu refresher training għan-nies kollha. Segretarju parlamentari Aron Farrugia għamel referenza partikolari għal fond ta' ċittadini attivi. Fisser kif lan ta' dan il-fond huwa li tiġi żviluppata s-sostenibilità tas-soċjetà ċivili bilan li jissaħħaħ l-irwol tagħha fejn jidħlu l-partiċipazzjoni demokratika u drittijiet tal-bniedem.